Galatini 4 ħanibda minn vers 1. Issa rrid ngħid sakemm idum iż-żmien li l-werriet għadu tifel, mhu differenti xejn minn il-sir għalkemm ikun il-padrun ta' kollox. Iżda huwa taħt il-ħarsien ta' indokraturi u fiduċjarji sad-data iffissata mill-missier. Ekku kol aħna, meta konna tfal, konna imjasrin taħt il-prinċipji elementari tad-dinja. Imma meta ġiet il-milja ta' żmien, Alla bat il-libnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi sabiex jifdil dawk taħt il-liġi, sabiex nirċievu l-adozzjoni bħala ulied. Għax intom ulied, Alla bat l-ispirtu ta' ibnu fi qlubna jajat Abba, missier. Għalhekk ma dikx iżet il-sir iżda iben, u la darba iben werriet ukoll permezz tal-Alla. Amen. Skont il-Bibja, Alla minn dejjem kellu salvazzjoni waħda u poplu wieħed. Għalkemm kif wassal is-salvazzjoni tiegħu kienet differenti, però hija l-istess salvazzjoni illi Abraham gawda. Abraham jekk kien ġustifikat bil-fidi, aħna l-istess. Ġustifikati bil-fidi. Salvazzjoni waħda imwassla lilna bil-grazzja permezz tal-fidi. Ovvjament intom tafu li matul it-Testament il-qadim minn Mosè sa żmien Kristu, il-poplu tal-Alla kien jipprattika u jagħmel diversi affarijiet illi llum m'għadniex nagħmluhom. M'għadniex nagħmluhom mhux aħna traskurati, imma narfu illi illum qegħdin ngħixu taħt amministrazzjoni aħjar. Ħansejħulu patt ġdid illi Ġesu irratifika u inawgura bil-mewt tiegħu fuq is-salib. Hemmhekk il-poplu tal-Alla daħal fl-istat maġġuren tiegħu. Issa Alla qed jistmana ta' adulti. Testament il-qadim Alla kien jitratta magħhom qishom tfal ċkejknin. L-istess bħal fis-sistema edukattiva tagħna. L-ewwel għandek il-primarja, imbagħad is-sekondarja. Kif jiġu trattati tfal fis-sekondarja differenti minn tfal fil-primarja. Tfal fil-primarja għax huma tfal. Jitgħallmu bl-istampi, jilagħbu fir-ramel, bir-repetizzjoni, jirċievu ordnijiet mingħajr ma jingħataw raġuni jilgħala. Intom mxin żommu jitfit. Regola li tot ta' tfal. Meta tikber. Ma tibqax b'dawk it-tip ta' regoli ġvera. Aħna għalhekk narfu d-differenza bejn il-patt il-qadim u l-ġdid. Ġesu illi introduċa il-patt il-ġdid u Pawlu dan li qed jipprova jfehmna issa illi il-poplu tal-Alla illum il-ġurnata m'għadniex taħt il-liġi. Alla m'għadux qiegħed jistmana ta' nies immaturi, imjasra. Infatti jgħid li meta konna tfal konna imjasrin taħt il-prinċipi elementari tad-dinja. Kienu jagħmlu ħafna affarijiet illi kważi illum ngħidu malfejn kienu jagħmluhom. Pereżempju l-ilbies Alla kien anke jgħidilhom l-ilbies tagħhom kif għandu jkun. Il-festi illi kellhom matul is-sena, llum ma niċċelebrawx festi u ġvera. Is-sakrifiċċji illi kienu sakrifiċċji ta' bdaba, toġġiela, baqar, mos, ħrief, għaddejjin kontinwament fit-tempju. Meta aħna nafu li l-dem tal-gniedes u tal-bdabat ma jistax ineħħednu bied. Ma dawk kienu stampi illi ħutna fl-antik kellhom bżonn għaliex Kristu kien għadu ma ġiex. U Alla kien qiegħed jgħallimhom u anke jitrenjhom biex iħarsu l-qudiem għall-miġja tal-Messija. Kellhom it-tempju, illum m'għandniex tempju, la f'Ġerusalem u laqqas dal-bini nsejħulu knisja għal konvenjenza. Maħna nafu li l-knisja hija l-ġebel ħaj
illi qegħdin nibnew f'tempju spiritwali fejn Alla jammar fih permezz tal-Ispirtu tiegħu x'vera. Ġifieri naraw il-superjorità tat-Testament il-ġdid, Ġesu daħħalna, Ġesu introduċa riforma radikali. Ħafna affarijiet li kienu jsiru mill-poplu tal-Alla fl-antik. Tajjeb, illum Pawlu qed jispjegalna li dana kienu affarijiet ta' tfal għax kienu għadhom immaturi. Però issa fil-patt il-ġdid l-affarijiet huma differenti. Issa tħallna fil-maturità. U Alla jridna illi nġibu ruħna ta' nies maturi. Għaddejna mid-dellijiet għar-realtà. Ftakru għadin. Mid-dellijiet, fit-Testament il-qadim għandek dellijiet. Fit-Testament il-ġdid għandek ir-realtà ta' Kristu. Kristu li huwa kollox f'kollox. Allura meta għandek del ta' arblu per eżempju, id-del ma sax taqbdu. Id-del ma sax taqbdu insostanzjali. Imma meta tara d-del ta' arblu, taf illi x'imkien hemm arblu. U dik hija relazzjoni bejn il-patt il-qadim u l-ġdid. Il-patt il-qadim jantiċipa, iħares il-qudiem, iservi bħala del illi juri il-ħwejjeġ tajba illi kellhom jiġu permezz ta' Kristu Ġesu. Meta Alla ta' il-patt il-qadim minn fuq is-Sinaj, permezz ta' Mosè ta' 10 kmandamenti u diversi regolamenti oħra, u Alla tkellem fuq is-Sinaj, in-nies ma setgħux jissapportu il-leħen tal-Alla, u l-Mosè għalulu ma nistgħux nissapportu. Ħalli Alla jkellem lilek u inti għajdilna mbagħad x'qallek. Però Pawlu llum jgħidilna fir-Rumani 8, intom ma rċivejtux spiritu ta' jasar ħalli terġgħu tibżgħu. Imma rċivejtu l-ispirtu tal-adozzjoni li bih ngħidu Abba Missier. Alla issa qarribna lejh tajjeb fir-realtà. Ta' bilħaq fl-antik kellhom it-tabernaklu u Alla qal għamlu li dat-tabernaklu kienet binja bil-drappijiet, aktar tagħtu mbagħad kien hemm it-tempju f'Ġerusalemm, tajjeb, fejn qal Alla jiena se nammar fost il-poplu tiegħi, ma b'mod simboliku. B'mod simboliku. Illum la darba bin Alla ġie fostna, x'inhu t-titlu illi ngħata lil Ġesu fit-twelid tiegħu? Emmanuel. Alla mana. Alla resaq u għammar fostna. Il-kelma sar laħam u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tu. Dinja l-fidi illi Alla tagħna fil-maturità tagħha. U tajjeb allura illi ma nibqgħux bħalli kieku imjasra taħt il-prinċipji elementari tad-dinja. Alla issa jrid li l-qima tiegħu tkun qima safja, qima fl-ispirtu u fil-verità. Le, ma nix bżon la tempju, ma laqas għandna bżon saċerdozju levita li kien joffri dawn l-annimali innumerabbli, tajjeb. Alla issa il-poplu tiegħu jistmaħ illi kollu kemm hu saċerdozju rjali u nazzjon qaddis. Biex nxandru it-tifħir ta' dak illi sejħilna mid-dlam għad-dawl meravigliuż tiegħu. Però rridu nifhmuha illi għalkemm Alla għandu poplu wieħed mill-bidu sal-aħħar tad-dinja, salvazzjoni waħda li jagħtiha lil maħturin tiegħu. Mill-bidu sal-aħħar tad-dinja, Alla għandu amministrazzjoni differenti. U allura meta illum il-ġurnata taqra il-patt il-qadim u tara kif kienu josservaw il-festa tat-tabernakli, jew il-festa tat-trumbetti, u tajt ma dawn m'għadix nagħmluhom illum. Bir-raġun. Għax dawk kienu kollha tħabbiriet minn qabel illi seħħew fi Kristu Ġesu. Meta tkun għadek żgħir, tkun trattat, Pawlu jgħidilna fl-ewwel vers, sakemm idum iż-żmien li l-werriet għadu tifel, mhu differenti xejn minn il-sir, għal kemm huwa l-padrun ta' kollox. Vera? Imma huwa taħt il-ħarsien ta' indukraturi u fiduċjarji sad-data iffissata mill-missier. F'dal każ jiena ftakart fil-każ ta' tifla Ingliża ta' 10 snin illi kienet tirċiev l-edukazzjoni tagħha d-dar.
U darba tawa biex tistudja arblu tar-razza, tafu x'inhu arblu tar-razza. Tal-irġejjen u r-rejiet tal-Ingilterra. Mill-antik net. U bdiet tistudjhom u timmemorizzhom. Sakemm wasal għas-sultan ta' żmiena li kien William IV. U taħt William IV imbagħad kien hemm isem ieħor miktub bil-lapes. Victoria. Qalet dik jien. U sejħet lit-tutor tagħha u qaltlu dik jien? Qalilha ajwa. Qalilha jasal jum meta inti tkun ir-reġina tal-Ingilterra. U dik tifla ta' 10 snin għadet għal ftit mumenti siekta imbagħad b'ton solenni qalet I will be good. I will be good. Pero sakemm laħqet reġina ta' 18-il sena, baqgħu jittrattawha ta' tifla. Kellha bżonn tmur lezzjonijiet, kellha bżonn tkun dixxiplinata. Vera? Hija l-werrieta ta' kollox, imma peress li kienet għadha ma laħqitx il-maturità tagħha kienet stmata ta' tifla. Fit-Testament il-Qadim hekk ġara. Illum nistgħu nifirħu nitħennew illi Kristu daħħalna lew neddaħħal riforma fil-Knisja tiegħu. ċertu affarijiet li kienu jsiru. Pereżempju, ma setgħux jieklu majjal jew octopus. Ma setgħux. Qed tifhem. U meta leħem mis-sema lil Pietru rad il-viżjoni tal-liżar b'dan l-annimali kollha qallu waqtolu kull. Qallu le, sit. Allora ma jkun qatt ma daħal xejn imniġġes. Alla kien qed juri il-poplu tiegħu mill-primarja se jgħaddi għas-sekondarja. Aħna ninsabu fis-sekondarja. Ninsabu issa fil-maturità tagħna. U allura tajduli meta niftakar meta mort l-ewwel darba s-sekondarja, tifhem bil-blazer għall-ħars ma tmur mingħajr blazer għax il-monski jibatek lura d-dar. Tista' mhux tkun mill-arb, jarġi jibatek id-dar. Disċiplina. Tifhem. Imma kellna ħafna aktar libertà l-għalliema kienu jafdawna aktar. Mhux kollox bil-punt u l-virgola. Kienu jistmawna issa intom qegħdin tikbru. Okay? U allura il-jum tal-gradwazzjoni tagħna fl-Amerika jħobbu jagħmlu gradwazzjoni anke mill-primarja, sekondarja, tifhem, aħna ma nagħmluhomx. Imma niftakru meta għaddejna minn dil-fażi għal fażi aħjar. Din il-gradwazzjoni ġrat meta ġiet il-milja ta' żmien, meta Alla bat l-ibnu imwielet minn mara. L-inkarnazzjoni ta' Ġesu timmarka l-istadju meta minn immaturità Alla għadda lill-poplu tiegħu għal maturità. Mid-dellijiet għaddihom għar-realtà għaliex issa bin Alla nnifsu ġie. Kien hemm il-profeziji li tkellmu dwaru, kien hemm diversi tipoloġiji, stampi li Alla ta' illi kienu jitkellmu dwar Ġesu. Pereżempju meta n-nies qegħdin jgidmu mis-srieb fil-valenużi fid-deżert. Tajjeb? U Mosè Alla qallu għamel arblu b'serb tal-bronz. Kull min ħares lejh ifiq. U Ġesu uża dik l-istampa u qallu Nikodemu, qallu palma Mosè olla s-serb fid-deżert hekk jeħtieġ jitolla bil-bniedem. Biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja eterna. Ħafna stampi, l-arka ta' Noè. Min salva fid-dilluvju? Dawk biss illi kienu fl-arka. Ġesu għal-arka tagħna. Vera? Il-sellum illi Ġakob ra waqt il-ħolma tiegħu kien qed jaħrab minn ħuh sejjerant tijjuh Laban fil-Mesopotamja waqaf fid-deżert ħolom. Ra sellum jaqqat is-sema mal-art u l-anġli talla tilejnu niżlin fuq. Ġesu spjega dik il-ħolma lil Nathaniel. Meta qallu għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn.
għattara l-anġli talla tilejnu nezlin fuq bin il-bniedem. Tirrefera dik il-ħolma tas-sellum. Ġesu għallu jienu għas-sellum. Li naqqat l-art mas-sema, is-sema mal-art. Meħamur il-ġenna ħajmur permezz tiegħi. Stampi sbieħ, stampi numerużi illi Ġesu għattwom u seħħew fih. U allura l-inkarnazzjoni ta' Binalla hija l-qofol ta' l-istorja tal-fidwa. Min hemmhekk bdiet u setet tinħadem il-fidwa tagħna. Alla ma setax isalvana mingħajr ma ibnu stess jassumi l-umanità tagħna biex ikun jista' jmut għaliex il-paga tad-dnub hija l-mewt. Binalla ma setax isalvana mingħajr l-inkarnazzjoni. Għaliex ovvjament huwa immortali. U għalhekk meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħat il-libnu mwielet minn mara mwielet taħt il-liġi. Imwiet taħt il-liġi. Jekk il-liġi qed tgħid illi t-tarbija għandha tkun ċirkonċiża, Ġesu kien ċirkonċiż. Jekk Alla kien qed jgħid dak iż-żmien illi għandhom jitgħamdu, Ġesu wkoll tagħmel, ma kellux bżonn. Imma l-Ġwanni spjegalu għallu hekk jeħtieġ illi titwettaq kull ġustizzja. Kull morna Alla Ġesu għamlu. Ġesu huwa l-uniku wieħed għalhekk aħna narfuh bħala s-Salvatur tagħna illi obda u onara l-liġi tal-Alla imwielet minn mara li imwielet taħt il-liġi. Sottomet l-istess wieħed illi tagħna l-liġi għad taħtaw nnifsu biex ikun ir-rappreżentant tagħna quddiem Alla. Ġesu meta ħareġ allura jippriedka beda biex jgħid mit-tmum u żmien u qorbot is-saltna tal-Alla, indmu u emnu l-Evanġelju. Ġesu issa qiegħed iwaslilna aħbar illi dak illi Alla wiegħed mill-antik lil-Adam u Eva permezz ta' Mosè, il-patriarki, diversi profeziji. Dak kollu issa seħħ f'Ġesu Kristu. Spurgeon jgħid illi meta l-arloġġ ta' żminijiet daq Alla bagħat il-libnu. Mhux se qabel jew minuta tard wisq. Il-providenza preparat il-palk u fuqu der il-protagonist Binalla innifsu. Alla kien ilu jagħmel interventi speċjali fl-istorja tal-bniedem vera, l-għonet ħalaq ismewtu l-art. Intervent bażiku. Imma mbagħad Alla kellu jindaħal billi jibgħat dulluvju fuq il-dinja ta' dawn nies ħażiena li jgħixu qabilna. Alla għamel patt ma' Abram, Alla tal-liġi tiegħu fuq is-Sinaj, Alla mexxa l-poplu tiegħu biex jikkonkwistaw il-Kanan u jitlu jagħmru hemmhekk. Però da kollu mhuwa xejn komparabbli mal-fatt li Alla bagħat il-libnu. Alla bagħat il-libnu, Ġesu jitkellem kemm il-darba li hu niżel mis-smewwiet. Niżel mis-smewwiet. Il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Okay, kien hemm da l-intervent speċjal meta Alla ipprovda il-ħobs għal niesu għal 39 sena fid-deżert. Ħobs manna. Ma jfux x'inhi, ma jfux kif issir. Ġesu darba qal illi missirikom kienu l-manna fid-deżert u mietu. Missa jienu għal-ħobs ħaj li nżilt mis-sema biex kun jiekol minni jgħix għal dejjem. Ġesu huwa r-realtà. Il-manna kienet dell. Ġesu huwa r-realtà. U allura qabel Betlehem, qabel ma Binalla twilet mill-Verġni Marija, kien hemm din it-tħejjija preparazzjoni tul sekli sħaħ qabel ma Alla definittivament imbagħad bagħat il-libnu. Il-profezziji kienu numerużi u llum nistgħu nħarsu lura u ngħidu dawk il-profezziji ta' Iżajija, Ġeremija, Eżekjel, Danjel, Ħosea, ħafna profeti li tkellmu. X'qalu li kellu jiġri. U llum narfu, naħseb faċilment, illi il-Messija li huma
ipproklamaw minn qabel huwa Ġesu ta' Nazaret. U ħadd aktar. Għaliex meta Iżajja qal ara x-xebba titqal u jkollha iben, Mattew innifsu qal. Kwota dak il-vers. Il-verġni titqal u jkollha iben u jsemmuh Emmanuel. Il-fatt li il-Messija kellu jitwielet ukoll f'Betlehem minn daqshekk bliet u rħula ta' Iżrael, vera? Bethlehem, illi ħadd ma kien jaf biha. Imma Mikea kien qal li int Bethlehem Efrata m'intix li żgħar fost il-bliet ta' Ġuda, għax minnek se joħroġ li gvernatur li jira l-poplu tiegħi Iżrael. U allura qalbna tibda tgħid wow. Alla qal minn qabel x'kellu jiġri. Qal minn qabel biex issa ta' bilħaq qegħdin ngawdu il-sustanza tal-fidi tagħna Kristu Ġesu nnifsu. Wistin ta' Ippo naħseb kien l-ewwel wieħed illi qal illi il-patt il-ġdid huwa moħbi fil-qadim, mentri il-qadim huwa muri fil-ġdid. Jekk naraw il-Bibja b'dan il-mod u naraw illi ħafna affarijiet illi forsi narawhom strambi fit-Testament il-qadim kienu qegħdin jippuntaw kollha swaba li qegħdin juru lejn Ġesu Kristu. U il-qadim huwa rivelat allura fil-ġdid. L-istorja kollha tad-dinja tipponta lejn Kristu. Pawl l-Apostlu meta darba ta' il-xhieda tiegħu quddiem ir-rejiet. Tajjeb fl-Atti 26. Jgħid hekk ara, għalhekk billi ksibt l-għajnuna mingħand Alla sa dal-jum ninsab wieqaf hawn u nixhed. Kemm l-żgħar kif ukoll l-kbar bla ma ngħid xejn ħlief il-ħwejjeġ li kemm il-profeti kif ukoll Mosè qalu li kellhom jiġri. Pawlu qal ma qed nifinta xejn, kull ma qed ngħid huwa illi dak li qal Mosè u s-sensiela ta' profeti warajh qalu li kellu jiġri jieqed ngħidilkom li ġara fi żmienna stess f'Ġesu Kristu. X'kellu jiġri? X'qalu l-profeti? Illi l-Kristu kellu jibati, illi bir-reżurrezzjoni jew bil-qawmien mill-imwiet tiegħu ikun l-ewwel illi kellu jniedi d-dawl kemm lill-poplu ludi kif ukoll lill-ġentili. Xi ħaġa stravaganti li l-lut ma kinux joħolmu biha, illi l-Messija tagħhom li Alla kellu jibatilhom mhux ħajbatu biss għalihom imma l-ġinus kollha. Qatt ma ċċettaw dik qatt. Għax huma qalu ħasbu illi għandhom monopolju fuq Alla tagħna biss. Ma Alla tal-ġentili, Alla ta' kulħadd. U Iżajja pereżempju jgħid illi se nagħmlek dawl għall-ġnus sabiex is-salvazzjoni tiegħi tilħaq satru fl-art. Satru fl-art. Kif ġara llum il-ġurnatu x'vera. Se nagħtik bħala patt tal-poplu dawl għan-nazzjonijiet. In-nies li mixew fid-dalma raw dawl kbir. F'dal-aħħar 2000 sena l-aħwa. Kemm ilu li ġie Ġesu Kristu. Id-dinja tagħna inbidlet radikalment. Taw il-ħażen. Però forsi ma għandkomx ħjiel tas-salvaġiżmu u tal-primittività u tal-kefrija li kienu jipprattikaw in-nies ma' xulxin qabel ma kienu influenzati bl-Evanġelju ta' Sidna Ġesu. Ġesu Pawlu jgħid illi kien mibgħut sabiex ibati il-għaddej li sofri, suffering servant. Ħafna profezziji minn Iżajja li tkellmu dwar dan il-għaddej li bati. Waħda minnhom qal illi aħna l-koll bħannaċ intlifna. Kulħadd sejr għal triqtu, imma l-mulej tefa' fuqu l-ħażin tagħna l-koll. Ikkastigat intortament minflok il-ħżiena. Illi il-Messija kellu iqum minn bell-imwiet, l-istess Iżajja jgħid illi wara li jagħti ħajtu bħala sakrifiċċju għad-dnub, mela, jekk indaħlet il-mewt, suppost spiċċa kollox vera. Imma Iżajja b'mod sorprendenti jgħid wara li jagħti ħajtu bħala sakrifiċċju għad-dnub se jtawwal jiemu.
qed jgħid illi se jerġa' jgħix. Dawn ir-realtajiet illum nafuhom illi ġraw u qegħdin attwalment ingawduhom. Mela, meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħat l-ibnu imwielet minn mara imwielet taħt il-liġi. Għaliex? Żewġ affarijiet. Sabiex jifdil dawk taħt il-liġi, sabiex nirċievu l-adozzjoni bħala awliet. Pawlu jażel żewġ barki tremendi u jikkonċentra fuq. Hemm ħafna oħrajn fatti l-Efesin jgħid li aħna fi Kristu Ġesu imberkin b'kull barka spiritwal f'imkien ta' smawiet. Tifhem, nistgħu nfittxuhom u ngawduhom, ma wek jikkonċentra fuq tnejn. L-ewwel nett illi aħna bil-miġġja ta' Kristu nirċievu il-benefiċċju tal-fidwa. Il-Bibja benġina bħala il-sira ta' dnub. Skjavi. M'għandniex il-ħila u laqqas għandna l-aptit min natura tagħna illi nitilqu d-dnub u nfittxu l-qdusija. Mhix fina. Il-wirt li rċevejna minn Adam nippreferu l-ħażen u naħarbu minn Alla. Imissa Ġesu bil-tixrid ta' demmu xtrana minn dal-jasar, xtrana għalih minn dal-jasar. U meta ngħidu xiri, normalment jiġina f'moħħna flus. U l-Knisja fl-Antik żbaljat traġikament meta qal ħafna u ħafna żmien li jekk inti tikkontribwixxi bil-muniti li għandek fil-but joqqoslok jew anke lil-rabatek il-pina jew il-kastik tal-purgatorju. Din hija x-xenità. Vera, meta naħsbu li nistgħu nixtru s-salvazzjoni tagħna. U għalhekk Pietru jagħmilha ċara, intom tafu illi mhux bi ħwejjeġ korruttibbli b'fidda jew deb kontu riskattati. Jew xi ħadd ħallas somma għalina, ħallas prezz għalina. Imma ma kienx ta' fidda u deb. Intom kontu riskattati mill-manjera ta' ħajja futili tagħkom moddija minn missirietkom, kontu riskattati b'dem prezzjuż. Bħal taħaruf bla difett u bla teba id-dem ta' Kristu. Emmi għal-fidwa tagħna. Meta Kristu ċarċar demmu fuq is-salib biex jixtrina, biex jakkwistana lura għal Alla, biex jagħmilna il-poplu tiegħu. Rajl jgħid xejn ma jista' jeħlisna mill-ħtija ta' dnub, ħlief id-dem ta' Kristu. U xejn ma jista' jeħlisna mill-qawwa ta' dnub, ħlief il-grazzja ta' Kristu. Il-qofol tal-Evanġelju. Imma mhux hekk biss. Bħalli kieku dan mhux biżżejjed, Pawlu wkoll jaċċentwa fuq l-adozzjoni. L-adozzjoni bla dubju ta' xejn hija l-oħla l-ogħla barka illi Alla għandu għalina. Immaġinaw illi minn nies imjasra, minn nies libsa iċċraret maħmuġa li tkellimna fuqhom milux, dak l-iżjed li kellna, l-aħjar li kellna kienu ċraret imnitna. Imma Alla neħjomna u minflokhom lebbisna bil-libsa safja u pura ta' Kristu. Vera il-każ from rags to riches. Minn minn il-tim, abbandonat, mifni, ħadd ma jridek, mormi, u issa sirna prinċipijiet u prinċipessi fid-dar tas-sultan. L-adozzjoni. La darba ħna maħfura ġustifikati u liberati għal issa jista' jinkludina fil-familja tiegħu, jista' jdaħħalna fil-familja tiegħu. Ja familja smewwi tiegħu. U stess jgħidilna, se nkun għalikom missier u intom se tkunu għalija u liet subien u bniet, jgħid il-mulej omnipotenti. Ħasbu fuq din l-aħwa. Meta Pawlu jgħidilna illi ġie biex aħna nirċievu l-adozzjoni bħala awliet. Tapprezzat il-ħaġa. Illi minn il-sir mormi u taħt il-kundanna. Ġesu avviċinak biex issa ninsabu fiħdan il-missier.
ninsabu fil-wens u l-preżenza tal-missier illi jħobbna. Thomas Watson, pastor Ingliż fl-antik, jgħid: wieħed sultan jista' jadotta żagħżugħ bħala werriet tiegħu u jagħtih saltna, iżda mhux kapaċi jagħtih in-natura tiegħu. Alla mhux biss jagħmilna uliet u werrieta, iżda jagħmilna parteċipi fin-natura divina tiegħu. Alla mhux biss isejħilna u jarafna bħala uliet. Imma bil-grazzja misterjuża tiegħu li taħdem fina jibdlinna n-natura tagħna. Iġeddinna r-rieda tagħna biex inġibu ruħna bħala uliet Alla. Inġibu ruħna bħala uliet Alla. Illi bħal dik it-tifla Ingliża meta semat li dalwaqt se tilħaq reġina ngħidu I will be good. U jkollna raġun ngħiduha. Ir-Reġina Vittoria kienet waħda mill-irġejja, mill-aqwa irġejja li rat l-istorja tal-Ingilterra. Meta fittixt jiena għamilta xi riċerka semmieli 6. Qed tifhem. Hi kienet waħda illi rrenjat fit-tul u r-renju tagħha kien bellezza. Ma kienx perfett. Imma ġabet ruħha verament ta' reġina bil-baffi, ħanajdu hekk. Il-weda li qalet meta kienet għadha ċkejkna, I will be good. I will be good. Wetqita. Alla jibdlinna n-natura tagħna. Ovvjament minix ħankun tajjeb minn innifsi naf fuqha din. Ma l-Ispiritu Santu li huwa l-Ispiritu tal-adozzjoni li issa jirresiedi f'kull wieħed waħda minna fulli Alla kollha jagħtina l-ħila biex insiru nixbħuh il-missierna. Mhux biss nissejħu li jiedu, imma realment ikun nixbħuh. Bibet jgħidilna kunu mela imitaturi ta' Alla. Ikkupjaw il-Alla. Kif fiex nikkupjah? Inkun etern bħalu ma nistax. Ma nistax. Vera? Inkun kullum kien bħal ma huwa le ma nistax. Imma nista' nixbħu billi nkun inħobb bħalu, nader bħalu, naħfer bħalu, kumpassjonali bħalu, vera. Pietru jgħidilna li Alla tagħna il-wedi prezzjużi u grandissimi tiegħu. Wedi kbar. Biex bihom issiru partiċipanti fin-natura divina. Nissieħbu tant nkunu mseħbin malla illi dawn l-attributi morali tiegħu, it-tieba tiegħu, il-grazzja tiegħu, il-ħnina tiegħu jibdew jiffjorixxu u jidhru anke f'ħajjitna stess. Partiċipanti fin-natura divina billi tkunu ħrabtu mill-korruzzjoni ta' id-dinja minħabba l-eblieba ħażina. Ija. Alla tagħna ukoll mhux biss nissejħu li jedu imma tagħna l-ispirtu tal-adozzjoni. U għax intom ulied vers 6. Għax intom ulied Alla bat l-ispirtu ta' ibnu fi qlubna jgħid Abba Missier. Fit-Testament il-qadim kellhom it-tabernaklu, kellhom it-tempju, anke l-pagani, Griegu u Rumani u ġnus oħra kellhom it-tempji tagħhom u jgħidu hawnhekk l-Alla Jupiter, l-Alla Mars, l-Alla tagħhom kellhom it-tempji. Fit-tempju ta' Ġerusalem ma kienx hemm statwi. U l-lut kun jafu illi dik il-binja kienet isservi b'mod simboliku illi Alla qiegħed jammar fost il-poplu. Immissa arawx differenza. Alla mhux jammar f'binja tal-ġebel, Alla jammar fina. Għax intom ulied Alla bat l-ispirtu tibnu fi qlubna. Tista' tkun xi ħaġa aktar qrib, aktar intima minn hekk? Possibbli. Dal-ispirtu li jgħajjat Abba Missier. Illi kif qal John Owen l-ogħla privileġġ tal-fidili huwa l-adozzjoni tagħhom. U l-libertà u l-kuraġġ u l-aċċess bil-konfidenza illi inixxu minna. Għandna aċċess, vera? Għandna dħul quddiem il-Missier.
bħal dak it-tifel ċkejken illi missier huwa businessman tal-prima kwalità, il-kollegi tiegħu kollha jħabtu l-bieb qabel jitlu fl-uffiċċju tiegħu. Imma dat tifel jaqbad jidħol minn ma jħabbat għaliex fl-uffiċċju hemm missieru. Għandu ċertu konfidenza, għandu ċertu privileġġi l-ħadd ieħor m'għandux. Okay? Spurgeon jgħidilna barka tas-sew illi għandna l-Ispirtu Santu biex jgħallimna ngħidu abba missier. Tifel ċkejken mhux kapaċi jitkellem ċar u forsi kapaċi lissen biss abba. Imma dan juri l-ispirtu tat-tifel. Hekk il-fidil l-iżjed debboli kapaċi jgħajat u l-missier smewwiet jifmu. Meta titolbu u l-sinkom jeħel u temtmu u ma tkunx tafu kif se tesprimuha, il-missier jifhimkom. Bħalma tifhem it-tarbija tagħha meta tibki u kif tnewwaħ tifhimha. Tifhimha għax hi omma. Abba missier. Abba missier. Abba hija kelma aramajika li bażikament tfisser missier. Mhux papa jew daddy kif jaħsbu xi wħud, tfisser missier. Però missier b'ton familjari, b'ton personali u anke reverenti. Għax Allahu missierna ma nistgħux nabbużaw minnu. Dik ir-reverenza dejjem tibqa' hemmhekk hux vera. U allura l-aħwa ejjew ndew b'din il-libertà filjali li għandna, libertà filjali ġifi libertà ta' tfal. Bħalma Ġwanni jgħidilna araw issa bliema tip ta' mħabba ħabna l-missier. Nissejħu li talla. U tassew hekk aħna. Għalhekk id-dinja ma tarafniex. Id-dinja taraf il-tagħha. Nies korrotti bħala. Imma Alla jarafna bħala wliedu. Rridu neqdew b'din il-libertà biex nersqu qrib tal-Alla. Kif? Bit-talb tagħna. Bit-talb tagħna. Illi kif għadna anke reċentament, illi nerfgħu qlubna l fuq lejh. Għax hu jismana, u dil-konfidenza, il-paressija li tkellmu dwar l-apostli, illi issa bispirtu wieħed, lutu ġentili, għandna aċċess bispirtu wieħed għand il-missier. Dejjem permezz ta' ibnu Ġesu. U allura Ġesu regolarment kien jirreferi għal missieru bħala missierkom fis-smewwiet. Anke meta qam minn bellimwiet morru għajdu lid-dixxipli. Jiena tiegħi missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Ġesu għamilna uliet Alla. Ejjew nittwensu fih f'din il-ħajja tagħna li fiha ħafna skariċ, ħafna użawriment. Twennes fil-missier, xi twennes, sib. Meta xi ħadd iħossu waħdini imur jitrakken ma' martu. Jaqbad il-qattus joqgħod iżijel bih. Irid il-wens għax iħossu waħdu. Qatt ma ħonna wedena. Jekk aħna ħossuna weħidna, ifisser li l-fidi tagħna mhix eżerċitata. Alla qed jgħidilna intom daħħaltkom fuq ġewanet. Aħna ninsabu fl-imkejjen ta' smewwiet, għafolja għadna ngħixu bil-żraben jiċċabsu bit-tajn u bil-ħamrija. Imma Alla jodna bħala diġà ninsabu fl-imkejjen smewwitin. Nittwensu fih insibu s-sigurtà tagħna f'Alla omnipotenti. Smajna dit testimonjanza sabiħa dal-għodu vera. Kif Alla kapaċi fil-frustrazzjonijiet u d-diżappunti tagħna illi jagħmel il-preżenza tiegħu tant komfortabbli għalina. Tant komfortabbli, kellu raġuni żajja. Alla qabdu biex jgħid farraċ il-poplu tiegħi. Ikkonfortaħ. Għaliex x'Alla sara lina missier. Mela, din il-qrajna tal-għodu bażikament hija Pawlu, peress li kien hemm din il-battalja għaddejja aħna salvati bil-fidi u l-opri, bil-fidi u ċirkonċiżjoni, jew bil-fidi biss fi Kristu. Mhux dik hija l-argument?
dik l-argument tul l-ittra kollha. Pawlu waqaf biex jgħid nisma', però hemm differenza bejn dak li ġar fil-patt il-qadim u l-ġdid, issa nisabu taħt il-patt il-ġdid. Taħt il-patt il-ġdid m'għadniex imjassrin aktar taħt l-elementi tad-dinja, u allura rridu nitgħallmu ngħixu bħala nies liberi. Aktar tard Pawlu se jgħid id-dikjarazzjoni famuża tiegħu għall-libertà Kristu liberana. Iqfu sħiħ mela u terġgħux tkunu suġġetti għal madma tal-jasar. Terġgħux taħsbu illi biex Alla jilqakom jaċċettakom tridu tobdu l-liġi. Bħalli kieku biex tiksbu mertu. Diġà għandna l-mertu ta' Kristu, xi trid iżjed? Xi trid iżjed? U allura rridu ngħixu f'din il-libertà. Bħalma qal missier Ġwan il-Battista fil-kantiku tiegħu. Għanja ta' tifħil l-Alla. Fejjajt li aħna meħlusin minit li dewwa tagħna issa naqdu lill-Alla bla biża fil-qdusija u l-ġustizzja qudiemu jiemna kollha. Dik hija l-privileġġ tagħna. Dik hija s-sejħa tagħna, il-vokazzjoni tagħna. Alla qed sejħna imxu qudiemi bħalma qal l-Abram fl-Antik. Vera? Għallu jienu għat-tarka tiegħek imxi qudiemu kun perfett. Meta Alla jsejħilna biex nkunu ħbieb miegħu, aktar minn hekk biex nkunu l-istess uliedu. Kif ħanimxu? Fil-libertà. Fil-libertà. Fil-libertà ġifieri mhux nagħmlu li jfettlilna imma nfittxu nagħmlu r-rieda tal-Alla. Dik hija l-libertà. Ukoll rridu nitennew fl-adozzjoni tagħna. Qabel konna mhux il-poplu tal-Alla, issa sirna l-poplu tal-Alla. Qabel ma qlajniex ħin, issa qlajna ħniena. Alla waslilna l-ħina tiegħu. Fejn naraw? Fuq il-Kalvarju. Il-ġust li miet minn flok l-inġust biex iressaqna li Alla. U allura tenna f'din dal-istatus ġdid illi l-Alla issa mhux biss ħalliq tiegħek. Bħalma dejjem kien, ma sar missierek. Onoraħ lil missierek. Kemm hija ħaġa kera. Meta tara ġenituri it-tfal tagħhom iżabilħuhom. Jinsultawhom, jagħtuhom daqqa ta' sieq. Il-missier ħaqqu l-unur, ħaqqu l-ġieħ li jistħoqlu. U Alla darba kilmenta mal-poplu tiegħu f'Malakija kapitlu 1 vers 6. Fejdinna ibben iweġġaħ il-missieru. Normalment hekk għandu jkun żgur. Ibben iweġġaħ il-missieru u għaddej lill-imgħallem tiegħu. Min hawn xi għaddej joqgħod jargumenta jew joħodha kontra l-imgħallem tiegħu. Kien il-imgħallem tiegħu jgħidlu għamel hekk, daqshekk, spiċċat. Il-għaddej jonara lill-imgħallem tiegħu. Jekk mela jien missier, fejn huwa l-ġieħ tiegħi? Taf x'kun qed jagħmlu dawn il-lut dak iż-żmien? Min għalihom jonoraw l-Alla kienu jresqu s-sakrifiċċju tagħhom? Qed tifhem, ma x'kienu jresqu? Għandina ġaq zoppa, bidaqt mela ħannu ħodha sakrifiċċju lill-Alla. Kieku jinniħu għalija. Insult. Mela żejjed tiegħek jew tas-sekonda klassi, Alla jistoqlu l-aħjar. Jekk kien mela missier, fejn huwa l-ġieħ tiegħi, u jekk kien mgħallem, fejn huwa l-biżalejja? L-Evanġelju iqanqalna u jimmotivana biex aħna nimxu fil-biża' ta' Alla. Mhux hekk jgħid is-Salmi. Mija kemm il-ma, kieku mulej inti kellek tot id-nubiet tagħna. Min jista' jieqaf sħiħ? Kieku kollha kemm aħna għall-infern. Imma mija kemm il-mafra jgħidlu. Biex aħna jkollna l-biża' tiegħek, Alla jaħfrinna biex nkunu reverenti lejh, biex nitgħallmu nħobbuh, biex nismawh bħal mod ta' bilħaq missierna li inti fis-smawiet. Finalment, la darba Alla tagħna l-ispirtu tiegħu jammar fina, xi ħaġa inkonċepibbli. Min jista' jifhem illi Alla qed jammar fina f'sempliċi ġarrar tal-fuħħar, min jista' jifhimha din. La darba għandna l-Ispiritu Santu fina, kun mimli bih, ħallih jikkontrollak hu. Tibqax stinat, tibqax b'dawk il-vizzi ta' dari, kapaċi ta' tagħhom il-vizzi.
kapaċi. L-Ispiritu Santu huwa l-Spiritu ta' qawwa li jagħtik l-autokontroll, ir-rażna fuq innifsek, li jagħtik l-imħabba li ħadd ieħor. L-Ispiritu Santu li jenna u jagħmilna kapaċi il-kondotta tagħna tkun waħda irreali. Pal ta' Victoria meta qalet I will be good. I will be good. Għandi għalfejn ngħix fil-qdusija. Il-għaliex Alla flok ma kastigani, ġustifikani, laqani, adottani. Irrid nagħmel lista twila ta' dawn il-barkiet li Alla tagħna kollha minħabba ibnu Ġesu. Alla l matani spiritu ta' timidezza, imma ta' seta, ta' mħabba, ta' disċiplina fuq nafusna. Din hija l-modja tagħna l-qudiem vera. Illi issa meħlusin minn dawk id-dellijiet ta' dari, mhux ħanerġgħu lura għalihom. Jekk il-lut kienu jagħmlu l-festi, m'għandix għalfejn nagħmlu l-festi. Qed tifhem. Jekk kellhom is-saċerdozju, jiena nara fil-Knisja kollha hija saċerdozju għal Alla, tal-affarijiet kollha. Ejjew ngawdu l-patrimonju, l-wirt li Kristu diġà daħħalna. Għax mhux biss dan li għandna bħalissa, imma għad ikollna iżjed. Mar-ritorn tiegħu mal-anġli setana tiegħu fl-aħħar jum. Alla se jagħtina aktar. Se jdaħħalna fil-salvazzjoni perfetta illi huwa jagħtina b'xejn gratis dejjem skont il-grazza tiegħu. L-aħwa ejjew nieqfu biex nirriflettu ftit imbagħad nibdew nitolbu.